Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-ħadd filgħodu kienu bosta li laqgħu l-istedina tal-Partit Laburista sabiex jiltaqgħu mal-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lidja Bela ġewwa l-Park ta' San Clement f'Ħażabbar. Din l-attività immirata l-familja kollha ħadet xejra differenti minn attivitajiet oħrajn e kif saret fi spazju miftuħ u li ħadnet atmosfera ta' familja. Kienu bosta familji u persuni li fil-fatt iltaqgħu u tkellmu mal-Prim Ministru u Martu f'din l-attività. Numru ta' persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon u rew is-sodisfazzjon tagħhom għal din l-inizjattiva kif qed tkompli tkun xhieda ta' kemm il-Partit Laburista qed jibqa' viċin in-nies. Bħala żgħażagħ ġejna ngħinu l-Partit Laburista fejn hawn ħafna attivitajiet, tombla, ikel u artiġjanat Malti. Illum kien smajt li hawn din l-attività u ġejt għaliha wkoll, però niġu regolari, tfal speċjalment jiġu bit-tfal. Hawn fejn il-bniedem jiddeverti, anke tfal u hekk qiegħed adattatux. Il-Park San Clement riċentament ġie estiż b'2000 metru kwadru u fih tħawlu bosta siġar u arbuxelli bħala parti mill-wed elettorali ta' investiment ta' 700 miljun euro fuq 7 snin għall-ambjent. Fil-fatt kienu bosta li faħru l-investiment tal-Gvern u l-Aġenzija Project Green kif spazji bħal dawn qed ikomplu jħaddru lil pajjiżna u joffru spazji rikreattivi għal familji Maltin u Għawċin. Dan favur kwalità ta' ħajja aħjar. U ħaġa sabiħa u lissa żabbarrin għandhom dan il-ġnien għax qabel il-band li biss kellhom. Dan il-park wara 43 sena noqotaw ġie sabiħ ħafna xħli fil-band li ma kenniex. Il-poplu Malti għandu vera biex jkun gburi dal-ġonna li qed jagħmel. U kollha huma b'xejn attivitajiet tajba ħafna. Ħafna attivitajiet hija xi ħaġa sabiħa u dal-ġnien qatt ma konna noħolmu li ħajsir hekk. Intant ma' One News tkellmet ukoll il-President tal-Partit Laburista Ramona Tard li qalet li l-qofol tal-ħidma tal-Partit Laburista hija li jiċċelebra l-ħidma tiegħu mal-familji Maltin u Għawċin. Familji differenti, ta' etajiet differenti, nies differenti, sabiex nieħdu gost il-kol flimkien attivitajiet varji aktar minn hekk. Il-Partit Laburista dejjem jiċċelebra mal-familji Maltin u Għawċin għax tul dawn l-10 snin ta' Gvern Laburista diversi inċentivi kienu dejjem indirizzati sabiex il-familji Maltin tagħna ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar.